L-izviluppi politiċi tal-ahħar sigħat komplew ipoġġu lill-Prim Ministru dejjem aktar taħt pressjoni qawwija biex jieħu deċiżjoni. F'inqas minn 5 xhur minn meta Karmi F'Sudbonniċi ġie sfiduċjat mill-Parlament, il-Prim Ministru qed iħabbat wiċċu mal-possibilità konkreta li Ministru ieħor Austin Gatt ikun ukoll sfiduċjat mill-Parlament. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista li tkellmu ma' News qalu li n-numru ta' attivisti nazzjonalisti qed jgħidu lill-oghla uffiċjali fid-Dar Centrali li quddiem dawn l-iżviluppi jeħtieġ li tittieħed deċiżjoni. Qed issir kritika l-fatt li kif kien sar fil-ġimgħat ta' qabel id-diskussjoni dwar il-mozzjoni ta' sfiduċja f'Sudbonniċi, illum ukoll jidher li minflok ittieħdet deċiżjoni se jsir minn kollox biex l-affarijiet jitħallew imdendla. Qed jintqal li quddiem l-aħħar żviluppi politiċi l-aħjar triq hija li Austin Gatt jiddeċiedi li jitlaq minn rajh minn Ministru. Is-sorsi ta' News jgħidu li b'dal mod Gatt jevita milli jkun umiljat għaliex jisfa' sfiduċjat mill-Parlament u miegħu kif ġara fil-każ ta' Karmi F'Sudbonniċi ikun umiljat għal darba oħra l-Prim Ministru. Madankollu din il-pressjoni bl-ebda mod ma waslet biex Austin Gatt ibiddel il-pożizzjoni jibsa li ħa kontra li jitlaq minn rajh minn Ministru. Għal kuntrarju Gatt qed jiftaħar li huwa għandu l-appoġġ totali tal-Prim Ministru. Fl-istess ħin nies qrib ħafna tal-Ministru Gatt qed jagħmlu huma wkoll pressjoni fuq l-oghla uffiċjali fid-Dar Ċentrali biex il-Partit Nazzjonalista jieħu pożizzjoni ċara billi joħroġ jiddikjara l-appoġġ sħiħ tiegħu għall-istess Ministru.